قلوبنا في العناي سنولك ليزبح عنيالي ينتزجد مازمين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin f'post għażiż u minn da s-santwarju id-dedikat lill-om għażiża tagħna. Insellem lilkom eżies emigranti tagħna, lilkom il-morda fid-djar u fl-isptar, lilkom illi tgħidulna biex nitolbu għalikom, dan huwa il-ħadd tar-raj it-tajjeb. Nistieden lilkom li nġbartu għal din l-Ewkaristija biex issa nidħlu u f'talba lil Alla għal vokazzjonijiet kif inhu mitlub fir-rabaħat tal-Għid, ejja ħuti nibdew billi narfu minn aħna in-nuqqasijiet tagħna, id-dnubiet tagħna. Nindunaw kif Alla ikbar mid-difetti tiegħi, mill-vizzji tiegħi, l-irxoxt ikbar mid-dnubiet tiegħi, u għalhekk fil-bidu ta' kull qudiesa nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għemil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem flimkien. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Niġbor l-intenzjonijiet tagħkom. L-intenzjoni għal dil-qudiesa għal Ruħ Francis Kalleja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna r-raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narajt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bil-ħenoli: ħajkun jaf iż-żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semaw laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-apostli l-oħra: l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru iġibhom: indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispiritu Santu għax il-weda qiegħda likom u għal uliedkom u għal daw kollha li huma fil-bogħod, daw kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tagħhom xhieda wissihom bil-qalilhom.
Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, dejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemmu irejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Immexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wud mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-għedowa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu tjieba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk tagħmlu t-tajjeb u ssofru tbatija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum msejħa, għax Kristu wkoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel l-ebda dnub u ebda qerq ma nstab fommu, meta jruh ma wieġibx bit-tajjir, meta bata ma jeddiċ, imma ħalla fidejn l-imħallef ġust. U tabba bid-dnubiet nasa fuq is-salib biex aħna mmutu għal dnubiet u ngħixu għal ġustizzja bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, immissa rġajtu lura ant ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Bil-wieqfa. Alleluja, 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 Jiena r-raj tajjeb jgħid il-mulej, jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbes ġewwa minn naħa oħra, dan huwa ħalliel, brigant. Min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu. Isejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ lin-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax leħnu jisimgħu. Wara wieħed barrani ma jimxewx, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani dawn ma jafuhx. Dil parabola qalilhom Ġesu
iżduma ma femux x'rid jgħidilhom bija, u għalhekk Ġesu raġa' qalilhom tassew ngħidilkom il-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew s'issa qabli huma ħallelin, briganti. In-naċ lilhom ma semgħuhomx, jien hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Il-ħajja tagħna hija għażla. Hija għażla kontinwa. Hekk forsi ftejt indunajtu li dalgħodu għamiltu għażla. Iddeċidejtu. Forsi tgħiduli għax il-ħadd jew la nkunu għawdex immorru tapinu. Jew għax aħna għandna rabta ma' dak il-post ta' għażiż. U x'inhu dak li qed tgħid u jiġik f'moħħok bħalissa hija kwistjoni ta' għażla. Aħna n-nies fil-ftit żmien li għandna rridu nagħmlu għażla bejn il-ħajja u bejn il-mewt. Tgħiduli x'inti tgħid dalgħodu, Fader. Il-bambin lilna tagħna l-intelligenza, tagħna moħħ, u ma' din il-moħħ tagħna rieda. Ħafna drabi ngħidu kemm nixtieq ninbidel, kemm nixtieq. Hemm bżonn li nibdew ngħidu isma' rrid ninbidel. Irrid nagħmel xi ħaġa ta' ġid. Għax jien għandi l-volontà, għandi r-rieda u di tkun mejjuna mill-intelligenza. U llum Ġesu ir-raba' ħadd tal-għid qegħdin fir-raba' dejjem iddedikat lir-raj li huwa sabiħ. Ir-raj tajjeb li jieħu ħsiebna, li jfittex in-naġa l-mitlufa, li jerfagħha fuq spallejh. Ir-raj is-sabiħ li lilna irid iserħilna qalbna. Ir-raj tiegħi huwa l-mulej xejn ma jonqosni. Il-mulej ir-raj tiegħi f'merat kollhom ħdura jqiegħdni. Ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, hemm hu jrejjaqni. Nistrieħ fuq il-bastun tiegħu, bla sluġ tiegħu jiddefendini, eħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi bit-żejt jidlik li rasi, il-kalċi tiegħi jinfawwar qed nikkwota l-Iskrittura biex taraw ir-raj kemm hu importanti. U hawnhekk xejn jien il-bieb. Il-bieb. Jew se tagħżlu li tidħlu u toħorġu minn dan il-bieb li jagħti l-ħajja, jew se tagħżlu tliet affarijiet. Jien nista' nagħżel affarijiet li skont il-Vanġelu tal-lum jeqerduni, jisirquli dak li hu tajjeb u joqtluni. Ġesu jgħid dawk li ma jgħaddux mill-bieb imma jaqbżu mit-tieqa dawn huma briganti u ħallelin. U l-ħalliel għal min mhux qed jifhimni kien qed jgħid għall-Fariżej li ma fehemuhx kif jgħid hawnhekk għax l-immaġni tal-bieb mhix faċli, joqtol, jisraq u jħarbat. Ħammorru bil-mod. Ġesu fetħilna l-bib ta' qalbu. Ħalli kulħadd jidħol. Dik id-daqqa tal-anza ċartet il-post ninħareġ id-demm u ilma biex hemm aħna nsibu s-serħan. Għalhekk San Pietru narejt il-50 x'inqalulu semgħuh jagħmel dik il-pritka bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, nies li ġejjin bid-diversi lingwi u kienu qed jifhmu l-Pietru jippritka x'inqalilhom intom lil daqtiltuh. Imma Alla qajmu mill-imwiet. X'għandna nagħmlu biex aħna wkoll indmu tamdu indmu. Isma' x-xewqa tan-nies li jkollhom il-paċi u dakinhar tamdu 3000 ruħ hekk spiċċa l-Atti tal-Apostli. Imma ngħaddu minn dan il-bieb. Mhux il-bieb tal-briganti,
li jbijaw jinnegozjaw id-droga, joqtlu l-żgħażagħ, jneħħulhom żbujja tagħhom. Meta qed ngħid żgħażagħ mhux żgħażagħ biss. Hawn nies li suppost huma maturi waqgħu fix-xibka ta' droga jekk ma jgħadduwiex huma wkoll biex iħaxnu bwiethom. Huma briganti, huma ħallelin dawk li serqulna l-paċi ta' qalbna. Serqulna l-valuri sbieħ tal-fedeltà fi żwieġ, ir-rispett lejn tarbija, ir-rispett lejn il-ħajja, ir-rispett lejn l-anzjan, ir-rispett lejn il-liġi internazzjonali li ħirġa mill-liġi tal-qalb. Mhux kulħadd jaffeċ u jagħmel li jrid. Daqskemm għandi nista' niġġieled u daqskemm għandi qawwa finanzjarja ekonomika nista' neqret nies inkeċċihom mid-dar u nkeċċihom minn arthom. Le, dawk huma l-ħallelin, il-briganti li qed jisirqu mill-qalb tan-nies tagħna, taż-żgħażagħ tagħna. X'jisirqu? Min jaf ir-raj jisma' leħnu. U mhux hekk biss. Ġesu jafna bisimna, jaf l-istorja tagħna u min jaf lilu jisma' leħnu. Darba kien hawn każ Malta, il-qorti, naħa lejn iż-żejtun kien ġara u kien hemm mara kull ma kellha nofs tużżana naċ u min kellu ħafna sara omla u dejmu tilejn u niżlejn il-qorti biex ikun jistgħu jaqtgħu minn serqilha n-naċ. U deliberat il-qorti li jmorru fejn kien hemm suspett li kienu dawn in-naċ. U f'mument minnhom din il-mara għajtitilhom. U minn qalb xi 300 ras dawn is-sitta ħarġu. Sant Wistin hekk jgħid. Ikunu qed jixorbu kollha. Xin jisimgħu l-leħen imma aħna l-leħen ta' min? Il-ġenituri ma jagħtux kasom, min iridlek il-ġid ma tagħtix kasu, min irid jiftaħlek għajnejk ma tagħtix kasu, min se jgħidlek għal ġol ħajt jew se tinħaraq u intalaq ħalqek inta ħjar me ħadd ieħor. Nippruvaw lill-Knisja immewtuha, lir-raj nifirxulu l-merħla, anzi nidorbuh biex il-merħla tinfirex. Ifmuni, għax il-ħadd tal-lum huwa l-ħadd importanti. Semmalna leħnek Ġesu. Kif instema' hawnhekk permezz tal-Madonna f'dan is-santwarju x'qalilhom? Pietru qallhom itolbu l-Alla jeħliskom mill-ħażin li hawn madwarkom. Ix-xibkija kbira ta' araw xi ħadd jippretendi li mess is-sema bideh u jgħid huwa x'jien waħdi u lill-Alla x'nam bih għal ġol ħajt. Illum jew għada ddarek mal-ħajt u tinduna u tibda tgħid jiex qed nagħmel hawn. X'tiġi tagħmel dawn l-4 ijiem? Mingħajr Alla ħajjitna tiġi bla sens. Il-qalb tagħna tgħaddi mill-vojt, u għalhekk jew nagħmlu din l-esperjenza tar-raj is-sabiħ. Min hu r-raj is-sabiħ? Jiġbor id-99 u joħroġ ifittex il dik li kienet intilfitlu u meta jsiba jifraħ u jġorra fuq spallejh u żgur għax fuq spallejh ġar is-salib u għalhekk il-qari tal-lum bil-pjagi tiegħu intom fiqtu u minn tapinu joħroġ il-messaġġ tal-pjaga l-moħbija għaliex dik il-ħarufa li jintilfitlu ġarra fuq spallejh hemmhekk fejn hemm il-pjaga l-moħbija tas-salib għax b'dik il-pjaga l-ebda dnub u ikbar minn Kristu, l-ebda mewt mill-aħħar kelma minn Kristu rxoxt, l-ebda vizzju difett tiegħi mu ikbar minn Alla u għalhekk kuraġġ nisimgħu l-leħen tal-Madonna. Ejja nimxu wara Ġesu, mhux mingħajru laqqas qudiemu imma warajh ħajmexxina fejn għandna nimxu, fi żgur, fiċ-ċert, fil-valur, fis-sabiħ, f'dak li jibqa' dan hu Ġesu, is-sabiħ tagħna, ir-raj, it-tajjeb tagħna. Amen. Issa ħnejdu l-kredu, mbagħad ngħaddi nberikkom u waqt li jittraxxax l-ilma mbierek nagħmlu s-sinjal tas-salib. Għall-ewwel domanda iva niċħad. Inwieġbu b'vuċi għolja. Tiċħduh lix-xitan iva għal 3 darbiet iva nemmen. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art
temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni bata mietu difnuh qam minn bejn l-wiet qiegħed fin-naħa tal-lemin ta' Alla iva u temnu fl-Ispirtu Santu l-Knisja mqazza u Kattolika l-għaqda tal-qaddisin, temnu fil-maħfra tad-dnubiet, temnu fil-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem iva nem. Din hi l-fidi tagħna li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ejja Spiritu Santu ħalli resqulek it-talb tagħna. Hekk nitolbu għal Papa Ljun biex ma jgħejja qatt imexxina bħala raj tajjeb tagħna. Talba speċjali għall-isqof tagħna Anton. Hekk nitolbu għas-saċerdoti, imma llum nitolbu ħafna għall-vokazzjonijiet. Għatina saċerdoti qaddisin, nitolbu ismana. Illum se jsir il-funeral Malta ta' wieħed mis-saċerdoti li miet bifwieħa ta' qdusija, Dun Vincenz. Dun Vincenz dekwara li bena il-Knisja ta' San Bastjan fejn se jiġi mitfun ġewwa ħal-Qormi. Hekk nitolbu biex fuq l-eżempju sabiħ tiegħu l-għajnuna li tal is-seminaristi. Hekk it-tajjeb li jagħmel għal 92 sena sħaħ. Il-mulej jibqa' jibgħatilna saċerdoti reliġjużi lajċi qaddisin nitolbu ismana. Tentattivi għad dialogu dejjem qegħdin ifallu. U għalhekk nitolbu biex ħadd ma jwebbes rasu ħajjiqa fil-qtil tal-innoċenti. Hekk jew nitolbu biex il-mulej jeħlisna. Illum qed nagħmlu l-anniversarju ta' Hiroshima. Għaddew 40 sena u għadna bl-effetti tal-Mart għal dak li għamilna. In-nukleari huwa terribbli. Għalhekk nitolbu biex il-mulej ikollu ħnina minna u jeħlisna minn dat tipi ta' gwerer. Nitolbu il-Madonna ta' Pino għal dawk li mietu matul dan il-lejl, dak il-missier li miet malajr. Hekk nitolbu għal dawk in-nies li daħlu fl-eternità. Tolbu għal mejtin tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu ismana. Nixtieq nitlob għal volontira li jaħdmu hawnhekk f'da s-santwarju, uħud minnhom missirijiet u ommijiet li għaddew ħafna sigħat, anke s-sigħat tal-lejl biex qed inatfu din il-Knisja. Kienu fil-parti ċentrali qabel nidħlu l-kappella. Hekk nixtieq nirringrazzjahom li jżommu dan il-post fid-dinjità. Ħalli kull min jiġi hawnhekk minn madwar id-dinja ikun jista' jieħu l-messaġġ ta' żbuħija u l-paċi. Nitolbu. Ejjew nagħmlu l-ġejt il xulxejn u nitolbu għal xulxejn. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Illum ħassir l-offerta speċjali tax-xahar għejnuna nibqgħu nagħtukom servizz. Grazzi. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluja, Alleluja. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Atina mulej li daw l-misteri tal-lejt, jaqanqluna ħalli roddulek ħajr, il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina, tkun għalina ta' ferħ bla tmiem, bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U nerfo qlubna l-fuq. Żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, imma b'ferħ akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u qerqet il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollha tagħha. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Is-smewiet u l-art. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek, isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħaj l-ħobs. Radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għal-jom qed nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa, Francis Kallejja. Nitolbu għall-eżistana mejtin. Il-qarruħa għażiża tas-saċerdot Dun Vincenz, Pawlu Xerri, dawk li mietu matul dan il-lejl, l-erwieħ abbandunati, l-erwieħ tas-saċerdoti. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu, ir-raj is-sabiħ, namlu l-qalb u ngħidu missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem, paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Sa nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin, sar il-qsim tal-ħobs waqt li ngħidu ħaruf talla. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej.
li bdrijek setan teħlisni min kull tiġri. Jew fi ftit skiet hekk napprezzaw dal-mument u nitkellmu ma' Ġesu. Kulħadd skont x'jixtieq jitkellem jew jiftaħ qalbu miegħu. Nitolbu mulej inti raj tajjeb tagħna, ixħed ħarsa taslim lejn il-merħla tiegħek, qiegħed fil-merat ta' dejjem lil dawk li inti fdejt b'demmek il-għażiż, ħajjgħixu wisaltnu ma' ibnek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hekk inwedkom illi nkomplu nitolbu għal xulxejn f'riġlejn il-Madonna. Minn barra t-tlet Ave Marijiet min irid minkom, partikolarment dawk li għandhom xi talba speċjali, preżentazzjoni, jew jixtiequ xi grazzja partikolari, nidħlu fil-kappella nkun magħkom għal ftit mumenti hemmhekk biex nitolbu fiskiet f'riġlejn il-Madonna. Jekk Alla jrid issa ħanibdew ix-xahar ta' Mejju, xahar iddedikat lill-Madonna. Aqbdu f'idejkom il-kuruna tar-Rużarju. F'dan ix-xahar ta' Mejju nibdew il-15 l-erba li waslu għal-lejt tal-Assunta. Mill-lejt ta' Kristu għal-lejt tal-Assunta. Jalla l-bambin jagħtina l-grazzja li nagħmlu l-erbad b'devozzjoni. Qed nagħmel stedina partikolari din is-sena biex f'da santwarju ngħidu r-Rużarju b'mod solenni. Se ninġabru hawnhekk għal min jixtieq fis-6:15 fl-ewwel erba tal-Madonna ta' Pinu. Ngħidu r-Rużarju u mbagħad jinżel is-saċerdot bl-Ewkaristija iberikkom kif jagħmlu fis-santwarji Marjani. Ħanippruvaw hekk l-ewwel sena. Jiġifieri wara l-quddiesa tal-5 jibda r-Rużarju jew qabel il-quddiesa tas-6:30 tkunu tistgħu tiġu hawnhekk għar-Rużarju. Intom ħerġin tistgħu tieħdu littra marbuta maċ-ċenaklu illi se jsir għada iċ-ċenaklu Madonna ta' Pinu. L-aħħar ħaġa, l-ewwel ta' Mejju il-quddies huwa San Ġusepp Ħaddiem, il-quddies hawnhekk ikun 6:15, 8:30, 11:15 u l-aħħar waħda fl-għaxija fis-6:30. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, bil-kinti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, bil-kinti fost in-nisa, imbira bil-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu għaddisa. Palina timbin. Insalmula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja. Ħarstek fuqna dejjem żon. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb il-kulħadd.